Min ħa vantaġġ politiku fuq affarijiet li ma kinux veritieri f'aġir bla ġieħ għandu jerfa' ir-responsabilità politika. Dan intqal mill-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela waqt konferenza l-aħbarijiet brabta mal-inkjesta dwar il-mowt ta' Stephen Manjon li ġiet ippubblikata t-tlieta. Din l-attitudni, dan l-aġir bla ġieħ ir-rimarka fuqu il-maġistrat inkwirenti nnifsu kellu kliem qiebes għal dan it-tip ta' aġir. Kulħadd jaf x'intqal fuq is-social media u mhux fuq is-social media biss. Omiċidju involontarju, manslaughter. Toqtluna ma jimpurtakomx. Qegħdin nierqu. You have taken everything from us, our livelihoods, our youth's future, our peace of mind, our health, total disaster in matter day entire system. Il-Ministru Abela qal il-proċess verbal ġie ppubblikat minħabba li dan ma kienx każ tas-soltu u ħoloq allarm b'allegazzjonijiet li ma kinux veritieri fuq il-midja soċjali, inkluż minn membri tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Waqt li nota kif ir-rapport tal-inkjesta jgħid li l-ħaddiema tas-saħħa għamlu minn kollox biex isalvaw il-ħajja ta' Manjon, semma numru ta' kummenti li ntqalu fil-midja soċjali minn persuni li jużaw mowta naturali biex jippruvaw ikissru il-moral tal-ħaddiema. Hawnhekk sejjaħ li dan intqal minn persuni irresponsabbli hekk kif ġew imżebilħin u majrin ħaddiema f'dan is-settur tant kruċjali għal kull pajjiż. Ingħad li brabta ma' dan il-każ qabel tlestit din l-inkjesta kien hemm min attakka sistema fejn il-ħaddiema jagħmlu l-almu tagħhom biex iwasslu servizz ta' kwalità. Il-persuni hemm barra li għandhom responsabilità għandhom ikunu iktar viġilanti li ma jgħaddux miżinformazzjoni. Ħanerġa' nikkwota il-maġistrat inkwirenti. Dawn kienu fake news. Issa, min zbilanċja ruħu, min ma stenniex li ikun hemm konklużjoni għalmenu tal-inkjesta maġisterjali, irid jerfaħħa responsabilità tal-ħsara li jagħmel lis-servizz tas-saħħa f'pajjiżna. Min dan l-aġir ħsara biss ħarġet, nista' nassigurakom. Waqt li nnota li għad hemm affarijiet xi jsiru, il-Ministru Abela ħabbar li mit-tlieta stess 40 infermier ġdid li għadhom kemm iggradwaw f'pajjiżna bdew jaħdmu fid-Dipartiment tal-Emerġenza. Waqt li wassal il-kondoljanzi l-qraba ta' Stephen Manjon, il-Ministru Abela fakkar li minn barra l-inkjesta maġisterjali għad hemm ukoll oħra indipendenti dwar l-istess każ li għaddejja.